From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nsellem il dawk kollha li qegħdin iseguna li jingħaqdu magħna għal dan il-mument ta' talb. Illum xtaqt li l-Qudiesa nofruha għall-eżis familjari tagħna illi ħallewna minn din id-dinja, imma aħna konvinti u nemmnu li huma ħajjin għal ħajja fl-eternità mal-mulej. Għalhekk jew nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni, naħsbu anke fin-nuqqasijiet fl-iżbalji personali tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wedid tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lill-Filippin. Ħuti, dawk li tassew għandhom iċ-ċirkonċiżjoni huma aħna li qegħdin naqdu lill-Alla fl-Ispirtu u niftaħru fi Kristu Ġesu. Aħna li ma nqedux il-fiduċja tagħna fil-ġisem, għad li jien nista' nqiegħed il-fiduċja tiegħi fil-ġisem. Jekk hemm xi ħadd li għandu għax iqiegħed it-tama tiegħu fil-ġisem, jiena għandi aktar minnu. Ta' 8 ijiem għamluli ċirkonċiżjoni. Twelidt fil-poplu ta' Iżrael, mit-tribu ta' Benjamin, ludi mill-Lut. Fariżew fl-osservanza tal-liġi. Biż-żelu li kelli persegwitajt il-Knisja għal dik li hi ġustizzja tal-liġi, ħadd ma seta' jgħid xejn fiha. Imma dak kollu li għalija kien qlieħ, jien għaddejtu bħala telf minħabba Kristu. Jien not kollox bħala telf ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fil-li naraf lil Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rrid li nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ lil Kristu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej flimkien. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu,
tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Flimkien, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-biċċu l-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-ġubijiet u l-ġustizzji tiegħu. Flimkien, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, Jaħwe u Alla tagħna mill-art kollha l-ġustizzja tiegħu. Flimkien, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ejjew għandi, intom il-koll tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmgmu u jgħidu: nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola: Minu dak fostkom li kollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara il-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba jifraħ biha u jerfa'ha fuq spalleħ, imur id-dar, isejjaħandu lill-ħbiebu u l-ġirien u jgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smewwiet. Ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' indiema. Jew mini dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom li mhijiex sejra tixel il-musbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba, issejjaħ għandha lill-ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jew illum flimkien niftakru, forsi riċenti, forsi l-bogħod, xi esperjenza meta tlifna xi ħaġa. Jew insejna fejn poġġejnija u ma sibniex, jew vera tlifnija u domna ħafna nfittxuha. Kemm tifraħ wara li inti tagħmel jiem jew ħin twil tfittex issib dik il-ħaġa li ħsibt illi intilfet. Ovvjament jekk inti tkun ilħaqt qed lil xi ħadd minn tal-familja jew xi ħadd minn sħabek illi inti tlift xi ħaġa u qed tfittixha, se tmur tinfurmhom ukoll. Illi inti tgħidilhom sibt dak illi ħsibt li tlift. Sibt lura dak li tlift. Jew akkwistajt lura dak li kont tlift. U jifirħu miegħek. Tifraħ int u jifirħu huma. U allura tagħmel festa tesprimi dan il-ferħ meta inti issib dak li hu mitlub. Lost and found. Tlift u rġajt sibt. Ovvjament iktar mal-ħaġa tkun għażiża, iktar mal-ħaġa tkun importanti, xi ħaġa kbira għalik, iktar se tħoss din l-esperjenza, iktar se tinkwieta sakemm issib l-oġġett,
iktar se tinkwieta sakemm terġa' takkwista dak li tlift. U allura hekk qed innoqorbu anki għal dak illi qed insibu fil-Vanġelu tal-lum. Dan Ġesu li qed jagħti dawn iż-żewġ parabboli illi aħna kollha kemm aħna kull bniedem aħna prezzjużi għalih, aħna importanti għalih. Ġesu li kien qed jiġi anki akkużat kważi, gemgmu kontra tiegħu, nies midimba jilqandu dan u jiekol magħhom. Din il-prekkupazzjoni ta' Ġesu lejn kull bniedem li ma jrid jitlef lil ħadd. U allura f'dan is-sens u f'dan il-Vanġelu tal-lum, Ġesu jifraħ meta xi ħadd ikun dbiet, abbanduna t-twemmin u jerġa' lura. Ħafna drabi iktar milli forsi bir-rieda tagħna, il-mulej stess, ir-rajiet tajjeb, jiġi hu jfittxna fejn ikunu ħrabna. Bħal dik in-naġa li telqet minn mal-merħla. Il-merħla li hija l-komunità, il-merħla li hija l-Knisja, il-merħla hija dawk li jemnu f'Sidna Ġesu Kristu. Li għandna ħafna drabi bid-dnub tagħna, bir-rasibsa tagħna, nitbeħdu, nitilqu minn mal-ġema, naqtfu għar-rasna, insibu soluzzjonijiet weħedna. U Ġesu, ir-rajiet tajjeb jerġa' jiġi jfittxna u jtina s-sens qawwi tal-komunità li nkunu flimkien. Itina s-sens qawwi ta' xi ġifieri meta inti forsi anki t-tfal jippruvaw jaqdu stampa u tfittex dik il-parti tal-jigsaw puzzle li kollha huma importanti biex l-istampa tista' tapprezza u tkun sabiħa. U jibqa' jfittex u jara li kull biċċa qiegħda hemm u kull biċċa qiegħda f'posta. U żomm il-post tagħha wkoll fil-komunità. Ir-relazzjonijiet ta' bejnietna li nkunu maqudin flimkien. Merħla waħda, raj wieħed. Laqdiet il-Knisja li nkunu maqudin fil-familji tagħna. Illum anki qegħdin nitolbu għall-eżiż tagħna familjari li ħallewna. F'kull qudiesa aħna ninaqdu wkoll mal-liturġija tas-sema. Faqda waħda aħna li għadnaw ma' dawk li kienu qabilna u għaddew għal ħajja ta' dejjem. Din l-għaqda tal-komunità li tant toħroġ sabiħa illi r-rajiet tajjeb ifittex il-mitluf. U allura illum ir-riflessjoni ta' x'se nagħmel jien quddiem dan il-ħsieb tal-Vanġelu. Lil min jien se nressaq li forsi dbiet xi ftit. Lil min se nerġa' bil-ħsieb tiegħi, bit-talb tiegħi ta' interċessjoni, ninterċedi biex il-mulej jerġa' jagħmel din l-istedina ħalli l-bniedem jerġa' lura. U wara li Ġesu jagħmel l-istedina u jfittixna u jsibna, aħna nkunu kapaċi ngħidu iva għal dik l-istedina. X'nista' nagħmel jien ukoll billi pereżempju ngħaddi kelma ta' ġid lil xi ħadd ieħor illum mal-ġurnata illi għaddej minn żmien diffiċli. Jew forsi għaddej minn żmien tajjeb biex jerġa' jagħti valur li nkunu flimkien fit-twemmin, li jerġa' lura mill-ħajja li mhijiex daqshekk tajba, li wieħed jersaq għar-rikonċiljazzjoni fejn il-mulej dejjem lest li jilqana u jaħfrilna. B'dik il-kelma tad-deb li tista' tgħaddi lil uliedek, lil membri tal-familja, lil ħbiebek, kollegi fuq il-post tax-xogħol, dik tista' tagħmilha. U hemmhekk inti tkun qed tissieħeb mar-rajiet tajjeb li jfittex dejjem in-naġa l-mitlufa. Ejjew għalhekk aħna wkoll bix-xhieda tagħna mhux bil-kliem biss, anki bix-xhieda tagħna bl-eżempju tajjeb li aħna nagħtu nkunu verament qed ngħinu u naħdmu flimkien mar-rajiet tajjeb biex il-mitluf jinstab. Il-bniedem li jitbiet bil-ħażen
jara fil-ħażen u jerġa' lura niedem għand il-mulej maqut fl-imkien mal-merħla. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun imfaħħar. Jew issa fl-imkien inresqu t-talb tagħna. Sabiex l-insara li huma persegwitati minħabba l-fidi tagħhom jarfu jaffrontaw din is-sitwazzjoni bil-qawwa u bl-umiltà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex f'pajjiżna ir-riżorsi li tagħna Alla jintużaw għal bini ta' soċjetà dejjem aktar attenta għal dawk li huma fil-bżonn u ġusta ma' kulħadd nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-ġenituri u l-edukaturi jarfu jgħaddu l-tfal u l-żgħażagħ is-sabiħ tal-ħajja, f'armonija ma' Alla u faqda mal-proxmu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex ebda dnub ma jnessina iċ-ċertezza li Alla huwa dejjem lest biex jilqana lura għandu u jerfana fuq spalleħ bħal naċ mitlufa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll b'mod speċjali għall-eżiż tagħna illi ħallewna biex il-mulej jagħtihom il-premju mistħoq tal-ferħ etern fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej inti taf xi jkollna bżonn qabel ma aħna stess nitolbuk. Isma' t-talb li fissrilna b'fomna u għatina li dak li jiswa għas-salvazzjoni narfuh u nfittxuh bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħal offerta safja li tniżel fuqna il-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tjieba tiegħek ridt iġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li lejaq kollha jaqduk. Il-mifdijin kollha jfaħruk. Il-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija u aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda flimkien ngħidulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet.
Qaddis tassew, int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqifijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għall missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, jagħtina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatiha islim u laqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiegħed lil min jirċevihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħles ejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma nafru l-minuħa għalina. U la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnobietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna, l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk
li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salt Natalla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għafri għaddu bitna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina, wala daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni jagħmel. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna. Ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, għafrin għaddu bitna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna, l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa għalina. Bla daħanix fit-tiġrib iżda l-isla mid-dinja, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja l-ewwa u tama tagħna. Slima lik li lek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa, Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa għalina. Bla daħanix fit-tiġrib iżda l-isla mid-dinja, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rożarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina Qaddisa Omm Alla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani. itlob għalina, Intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp, Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.